Hate you Delia, you are part of it. Nobogħduk Delia. Din kienet l-għajta li nstemet tidwi fi Pjazza Ħelsien waqt il-protesta li tellet mill-Occupy Justice l-4 filgħaxija. Mal-mument li Delia xiref il-barra mill-Parlament, l-attivisti tal-Occupy Justice u Manuel Delia bdew isabtu u nfexxew f'tajjir fil-konfront tal-Kap tal-Oppożizzjoni kif jixed dan il-filmat miġbut minn Krutawa News. Hawnhekk il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ħaffef il-pass biex jitlaq minn fuq il-post f'kemm trott salib. Iħaffef warajh kien hemm ukoll il-kanvaser ewlieni tiegħu Vincent Borċ, magħruf aħjar bħala ċensu l-iswed, l-istess persuna li Defni Karwana Galizja fissritu bħala pimp irtirat. Din ma kienx l-ewwel darba li Delia spiċċa fil-mira ta' attivisti ta' Occupy Justice u Manuel Delia. F'Novembru li għadda, Delia spiċċaw ukoll fil-mira tagħhom li baqgħu ma ħafrulu qatt wara li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu ħad deċiżjonijiet strateġiċi biex jattakkhom. Saħansitra nies qrib il-fazzjoni ta' Delia ħassewhom urtati li fl-istess jum l-attivisti ta' Occupy Justice u Repubblika għajru lill-Kap Nazzjonalista, id-deputati Karol Akolina u Teris Komodini Kakija ma ddejqu xejn jidhru spalla ma' Manuel Delia li talab bosta drabi għat-tneħħija ta' Adrian Delia minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Din l-istmerrija tal-attivisti ta' Occupy Justice u Repubblika fil-konfront ta' Adrian Delia kompliet issaħħaħ il-fema ta' bosta li r-riforma tal-Uwisgalja diġà fallit meta lanqas biss adarat id-dawl tax-xemx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.